Ma tistax issemmi l-perjodu Ingliż tal-istorja ta' Malta mingħajr ma ssemmi Strada Stretta, jew kif kienet magħrufa mal-Baħrin The Gut. U biex nitkellmu fuq dan il-post ġejt niltaqa' ma' ħadd ħlief George Cheney, illi jirriċerka u kiteb 3 kotbar dwar din it-triq u n-nies li ġew, iddevertu, għexu u ħadmu fiha. George, l-istorja ta' Strada Stretta hija waħda li kellha bżonn titniżel fil-kodba kif fil-verità għamilt inti. Għax fuq l-internet ma kien hemm xejn. Ħafna. U ħadd ma kien hemm xejn u jiena kkalkulajt la m'hemmx kodba għal min se nkellem. U favorjeni għax kien hemm ċerta nies għadhom ħajjin, pereżempju Jimmy Irish kellu 96 ta' Marja Madoffi. 96. 198 u X'qallek, x'kien qallek? Il-Marija kemm x'qalli. Għaddili xi ftit affarijiet. Ifhimni, Jimmy Irish trabbaw hekk bażikament għax missieru sejjuh kellhom il-ħwiena ta' lodging houses u kien ġiew speċi skola xejn, però kien kapaċi kien eliminaw u mis-suq ġibt il-business sense li għandi. Għax Jimmy ħanut wara l-ieħor. Jiġifieri kien kapaċi wkoll, pereżempju fil-gwerra kienu qabduh bil-lieva. U għal allura għatkok, nixxilhom il-bajt, kien qiegħed selmu, nixxilhom il-bajt minn ċi bidwi ġeħde, u għallim nidħilhom landa stew, u namillhom da stuffat bih, u għallim mbagħad nintriċċa mal-uffiċjali. U l-uffiċjali għatlu għandi l-hardship jiena. Issa hardship jiġifieri kollok business u trid toħsiebu l-ewwel qabel tidħol fil-armi, allura ikun għawtulek. Għallu naf li ma nistax noħroġ mill-armi jien. Għallu hemm xi mezz nagħmel. Għallu ġim jiktib li ittra u ngħinek jien. U dan l-affiċjal kitiblu ittra vera u ħareġ se toħroġ mill-armi, u ġew isfel u fil-gwerra ma laq xejn hemm kien hemm hawnhekk ma laq xejn bħal Londra wkoll anke waqt il-blitz ma lqitx. Waħda mill-affarijiet li ċertament tibqa' marbuta ma' Strada Stretta hija sa ċertu punt l-entertainment imma anke il-prostituzzjoni, vera? X'sirt taf meta bġejt biex tikteb dawn il-kodba dwar dan hekk? Ifhimni, sirt naf żewġ affarijiet, waħda li l-barmaid kienet barmaid biss. Jiġifieri toqgħod idejja inti biex nħallaslek id-drinks. Inti kif taqla l-flus, inti jekk mara fuq tiegħek u kapaċi, tħajjarni nixilek ħafna drinks. Issa inti ma tiskirx għax probabbli jkollok ilma bil-koka li ġuqsu whisky u nkollu tijanti, nkella tiskir. It-tieni waħda, il-prostituti kienu xorta jitlu fil-ħanut biex jabbu n-nies, biex jabbu ġifieri, però bniedem ġeħdejja u talabni nagħmel xi ħaġa jien barmaid, ngħidlu le xbien jiena ma nagħmel dogna fejn mor għandik. Issa mbagħad dawn minn kien bil-għaqal, kien iżomm ruffjan, issa ruffjan x'inhu? Ruffjan bniedem li inti tdaħħal il-Baħrejn u joħorġu, ġifieri mela dik li għabbiet raġel mill-ħanut, tajdlu l-muallem ħirġa ftit, dak jaf xi ġifieri. Tmur, mhux hawn imma hemm żewġ toroq biss għax l-Ingliżi kienu għamlu liġi li Strada Fontana u Strada Sant'Anna tista' ssir prostituzzjoni, tinżel tiġri l isfel u tgħidli pereżempju li tgħidli George oqgħod li barra l-bieb. Jekk tara ħidum, ħabbat li. U ngħidla police coming, biex dak il-baħri u soldat li jkun. It-teħrasu jgħidlek tlaqtlem għax hekk jarrestaw jew jitla mal-pulizija se jmur tard abbord. Issa tard abbord jitlef il-paga, jiġifieri ngħidu 1950s kienet xi 18 bijaj. U jitlef ġimgħa lejf, jiġifieri ma jistax jinżel l-art. Jiġifieri minn hemm ġejja l-espressjoni tal-qaħba u r-ruffjan. Ejja, pereżempju meta jgħidlek isma' dawk ishom qaħba u ruffjan, jew inti ħin kollu titlobni l-affarijiet u ngħidlek mela inti ħsibni ruffjan tiegħek. Jiġifieri qiegħed xi ħadd miegħek il-ħin kollu, però mhux dak li kien jaħsbu n-nies li wieħed li jgħix minn fuqha lil prostituta. Komplejt nisma' lil George jirrakkunta l-istejjer li sema waqt li kien qed jirriċerka l-kodba tiegħu. Uħud minn dawk l-istejjer issibuhom fihom, oħrajn ma jistgħux jingħadu u għalhekk se jibqgħu mistura. Let this fire burn inside our hearts, let us soak in all the pleasure. U x'ingħidu għall-artisti u dawk illi forsi dan kien l-unika posta lihom illi kellhom ċans jesprimu l-arti tagħhom.
Minar dubju. Wieħed irid jifhem ukoll Claire li qabel il-gwerra kienu jiġu diversi artisti, jiġifieri kienu jiġu tfajlit kantanti mill-Ungerija ħafna drabi, mill-Ċekoslovakkja. Kien ikollhom permess ta' 3 xhur dawk kienu jilbsu medalja wkoll bħal barmaids. Li tikollok medalja tfisser permess il-medalja imma. Daw x'ġara ma daw kienu cabaret artists. Il-ħwienet li kellhom kienu jirriklamaw li għandhom il-cabaret artists fuq il-gazzetti. Però mbagħad fil-gwerra ġara li daw l-Ungeriżi l-Ingliżi ndunaw, għallu daw jistgħu kienu spiji issa. Allura niġbruhom lura, allura x'kienu għamlu biċċiet minnhom smart. Kien hemm biċċiet minnhom ftit iż-żewġ Maltin u baqgħu hawn. Kien hemm ftit minnhom iż-żewġ omosessuali bħal Bobil tal-pjano, marriage of convenience, dak laqas biss ikun ra l-mara u ma jinteressax xejn assolutament. U l-oħrajn kollhom jitilqu. Jiġifieri, però mbagħad ħafna tfal mużiċisti mill-belt vini għalli minn hemm isfel mill ngħidu l-duba li aħna kien hemm mal-100 mużiċist. Ħafna minnhom ma kinux full time bħal Jimmy u bħal Luigi tal-pjano u bħal Frank Camilleri il-Bibi, daw kienu kbar u għax kellek ċerta showmanship, pereżempju kien hemm Jimmy Dowling, showman kbir, Oscar Lucas. Issa Oscar Lucas kien smart ukoll li kien daħal mal-Amerikani, għax l-Amerikani kellhom 3 bażijiet, wieħed ħalfar, wieħed Sigonella għadu hemm u wieħed il-Wheelus Base Tripli. U kien jitlaqgħu Paolo Pampalon u Frank Camilleri u daqqulhom hemm. U Paolo Pampalon għalli flus bar konna għala 25 lira kuljum. Minant l-Amerikani, Però llum x'mawx għalija jien li missu jkun hawn iktar live music, għax this is what ħafna nies kienu jaħsbu l-irġiel jinżlu biex mhux bil-fors jinżlu jfittxu mara u mhux bil-fors tinżel kuljum twittex mara. Ġuż ikun mill-posi għalli aħna tallemna ħafna. Għax kienu jiġu Amerikani bil-lieva u Ingliżi bil-lieva, jkunu mużiċisti kbar. Għalli pereżempju wieħed kien idoq Marty Shaw, issa min jaf naqra il-mużika ta' dak iż-żmien, is-swing. Dak kien bħal Benny Goodman. And now, ladies and gentlemen, our own version of Cole Porter's Begin the Begin. Ġifiri dan, kienu bravi mnes, jgħidu joqgħod hemm jisimek, jgħidu mbagħad jgħidlek isma' għalli minn għandhom tallim kif indoqqu saxofon, għalli kif tieħu nnifs il-posija. Għax dak iż-żmien ma kienx hemm sax għadu fil-mużika u isfel iktar li ikun hemm pjano, ifhimni, pjano u jazz kienu jgħidu drums. Però fi żmien mbagħad Vini qed ngħidu 1950-58 kellu 7-piece band, Vini. Ġivi tiskanta kozi għaw serva ta' ċentru ekonomiku, kulturali. Ħafna. Vini vella s-sur Massi jgħid li għaw kien il-Carnegie Hall għalina. Ħajja waħda, qalb